Meta fl-2009 il-Prim Ministru Laurence Gonzi kien innomina John Dalli għal Kummissarju Ewropew, kienet saret laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Meta iżda fil-jiem li għaddew il-Prim Ministru nomina Tonio Borg biex jieħu post John Dalli, ma saret ebda laqgħa tal-istess grupp. U dan minkejja b'differenza mill-2009 illum il-Gvern jinsab f'koalizzjoni ma' membru parlamentari waqt li deputat minn tiegħu stess qed jgħid li mhux ser jagħtih iktar l-appoġġ tiegħu. Fil-fatt jirriżulta li mhux biss ma kien hemm ebda laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, iżda lanqas kien hemm konsultazzjoni mad-deputat indipendenti Jeffrey Policino Orlando. Fuq il-blog tiegħu id-deputat nazzjonalista Franco De Bono qal li kien jistenna li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ikun ikkonsultat fuq id-deċiżjoni li l-Prim Ministru jażel lil Tonio Borg għal Kummissarju Ewropew. Fil-verità, iżda l-Grupp Parlamentari lanqas biss kien infurmat dwar dan. Franco De Bono jgħid li dawn iċ-ċirkostanzi jikkonfermaw li l-għażla ta' Borg saret minħabba l-interessi tal-Partit Nazzjonalista waqt li jistaqsi jekk din id-deċiżjoni itteħdiġ ukoll mill-klikka li huwa mdawwar biha Laurence Gonzi. Min-naħa tiegħu fuq Facebook Jeffrey Policino Orlando saħaq li ma kienx sew li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jisfa' umiljat u jsir jaf bin-nomina ta' Tonio Borg saħansitra wara li sar jaf fil-ġurnal The Times. Policino Orlando staqsa jekk dan hux il-mod kif il-membri parlamentari għandhom jiġu stmati. Mitlub jagħti spjegazzjoni l-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David iġġustifika kollox bil qal bħal hija prerogattiva tal-Prim Ministru li jażel lill-Ministri hekk ukoll hija prerogattiva tal-Prim Ministru li jażel Kummissarju Ewropew.